L-eks deputat nazzjonalista Jean-Pierre Farrugia stqarr pubblikament li kien ser jastjeni milli jivvota fl-elezzjonijiet għal ħatra taż-żewġ viċi kapijiet ġodda tal-Partit Nazzjonalista. U qal dan illum fuq il-paġna uffiċjali tiegħu fuq Facebook fejn fost l-oħrajn irrefera direttament għal Beppe Fenekadami bħala filjo di papà. Jean-Pierre Farrugia rrefera l-ewwel deċiżjoni li ħa Simon Busuttil meta ħoloq kariga ġdida ta' viċi kap bħala waħda li lan tagħha kien biss dak illi jaġevola id-dinastija ta' Fenekadami. L-eks deputat nazzjonalista jistqarri li għalkemm missieru kien tabib u politikant għal kuntrarju ta' Fenekadami dan xorta waħda qatt ma firixlu triq biex jieħu vantaġġ minn fuq il-professjoni politika tiegħu. Farrugia stqarru wkoll li għalkemm huwa għamel il-wisa wara l-elezzjoni ġenerali, Beppe Fenekadami, membru parlamentari nazzjonalista li kellu ħafna aktar pis minnu xi ġor għad deċiżjonijiet żbaljati li ħa baqa' jimmira għal aktar karigi għoljin. Jean-Pierre Farrugia saħaq li l-Partit Nazzjonalista mhux qed jirnexxielu jiġġedded taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil. Tiġdid li huwa biss wieħed artifiċjali u sintetiku biex jaġevola l-interessi tal-klikek li baqgħu jiddominaw u jirrenjaw fih dan l-istrutturi interni tal-partit.